Liv Tove Opedale, dinja Norveġiża li ilha tgħix Malta għal dawn l-aħħar xhur u li tlieta wara nofsinhar ta' donazzjoni ta' 10,000 euro lil SOS Malta. Because I wanted to help. And I am now living in Malta, and Malta is really central in Europe, so why didn't I do that? Id-donazzjoni ta' Liv segwi t-tnedija tal-ewwel Canine Urban Search and Rescue Unit f'Malta. Permezz ta' dan il-proġett qed jingħata taħriġ intensiv lil numru ta' klieb biex ikunu mħarġa biżżejjed biex jgħinu fit-tfittxija waqt operazzjonijiet ta' salvataġġ barra minn Malta. Dwar dan il-proġett spjega aktar il-Project Manager ta' SOS Malta, David Grech. Aħna nkunu nistgħu bħala Malta nagħmlu t-timbru tagħna wkoll bħalma dejjem nagħmlu f'diżastri fejn ngħinu n-nies, però nistgħu issa nagħtu għajnuna immedjata u nibgħatu l dan it-tim bil-klib tagħhom biex jagħmlu tfittxija n-nies ukoll. Mid-9 klib 4 huma diġà mħarġa l-kollox filwaqt li 5 oħra għadhom qed jingħataw it-taħriġ. Hemm 9 klib disponibbli li toqgħod qis għal pajjiżer bħal dan 9 klib huma ħafna. U naħseb Alla ħares qatt kieku jiġri xi ħaġa hawnhekk ukoll jistgħu jiġu utilizzati wkoll hawnhekk biex nagħtu għajnuna ġo pajjiżna stess.